Il-Prim Ministru Joseph Muscat tefa' botta lejn il-President ta' Malta Mary Louise Coleiro Preca meta waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista iddikjara li mhux jaġġel dwar l-emendi għal-liġi tal-IVF. Ma ġġilniex biex nagħmlu dan. Il-liġi tal-2012 ġiet wara ħafna snin ta' stennija. U kienet jirreferi għal appell tal-President ta' Malta għal perjodu itwal ta' konsultazzjoni dwar l-emendi li jrid idaħħal il-Gvern għal liġi dwar protezzjoni tal-embrjuni. Appell li ġie rifjutat meta fi stqarrija il-Gvern qal li jrid jemenda l-liġi eżistenti tal-IVF bla dewmien għaliex marbut b'mandat elettorali. Madankollu jekk wieħed iħares lejn il-manifest elettorali tal-Partit Laburista jinduna l-imkien ma jissemma l-ifriżar tal-embrjuni jew is-surrogacy. Jingħad biss li l-Partit Laburista irid isaħħaħ il-liġi tal-IVF minkejja dan Muscat mill-ġdid tagħmel ċara li l-liġi se tinbidel mingħajr kompromessi. Iżda dan huwa dak li ftemna fuqu u jien l-ewwel wieħed li se nsostni dan il-ftehim. Din il-liġi hemm bżonn li tinbidel u se tinbidel din il-liġi. Ma nistgħux nagħmlu kompromess. Fid-diskors tiegħu Muscat naqas milli jikkundanna l-attakki li saru fl-aħħar jiem fuq membri tal-Knisja li tkellmu kontra dawn l-emendi deskritti mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija bħala emendi kontra l-ħajja. Mhux talli ma kkundannhomx talli saħansitra wissa li l-Partit Laburista mhux se joqgħod bi kwietu dwar dan. Ma jfissirx li se noqogħdu kwieti. Dan fl-istess waqt li l-mexxej Laburista wissa li beħsibu jkompli jagħmel it-taqlib sakemm idaħħal il-bidliet li għandu f'moħħu iżda li ma qalx li huma.